Wara xhur ta' preparamenti u xogħol qiebes mid-dilettanti tal-Karnival, il-ħolm ikraħ tagħhom dwar il-maltemp sar realtà ġimgħa qabel jibda r-renju tal-bluqa. Il-maltemp qawwi f'dawn l-aħħar sigħat ikkawża diversi ħsarat fil-preparamenti għall-edizzjoni tal-Karnival ta' din is-sena. Id-direttur tal-Festivals Malta, Jason Busuttil, spjega li mal-għodwa tal-ħadd fl-inħawi ta' Albert Town fil-Marsa iddominaw mumenti ta' paniku hekk kif numru ta' karrijiet li kienu lesti biex jieħdu sehem fil-Karnival ġarbu ħsarat estensivi minkejja li kienu provduti b'tinet b'saħħithom. Tinet spiċċaw kollha totalment, huma tinet kbar daw kienu l-fuq minn 40 metru l-waħda, ġifieri kienu hawn tnejn, kienu ermati bil-blokok tal-konkos, laqqas ħadd ma jemmen illi spiċċaw kif qed taraw. Spiċċa kollox bażikament, it-tinet telqu kollha. Memx klim oħra, provajna namlu laħja l-listajna, nalla minnihom ukoll għax daw il-karit kieku illum il-ġurnata din barra. Huwa qal il-ħidma sfiqa mid-dilettanti baqgħet għaddejja anke matul il-lejl biex mill-mitluf jieħdu li jistgħu. Qed nippruvaw insalvaw l-iktar karrijiet possibbli, għandna lejsi ħaddejjin inġorru l-karrijiet u naraw fejn nitfawhom, għax ovvjament il-karrijiet ermati kienu ġew, allura tinsibu postijiet fejn nitfawhom, jidher li ħanitilfu bejn karru tnej, imma ovvjament qed jinnexxielna nsalvawhom biex issa dil-ġimgħa jridu jaqtih jippruvaw isew u sarat li għandhom, imma it-temp jidher li l-ġimgħa d-dieħla ħajippermetti allura qed nagħmlu l-isforzi kollu tagħna biex isir dak kollu li għandna pjanat. Intant il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici esprima solidarjetà sħiħa mad-dilettanti tal-Karnival u qal li t-tinet il-kbar u b'saħħithom li ġew provduti ma kienu xejn ħdejn il-qawwa tan-natura. Qal ukoll li l-Gvern lest jagħti għajnuna finanzjarja lil dawk kollha li sofrew xi ħsarat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.